Fl-ewwel kwarta din is-sena l-Malta Enterprise approvat minn proġetti ta' investiment dirett barrani. Dan minn kumpaniji li fuq 3 snin mistennija jinvestu ma' 7 miljun u 300,000 euro. Dan sostnieh il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona waqt gvern li jisma'. Il-Ministru qal li s-sena li għaddiet kienu approvati investimenti ta' 143 miljun euro. Dawn huma proġetti li fuq 3 snin mistennija joħolqu aktar minn 2500 impjieg. Min fost l-intervent tal-pubbliku spikkat ir-referenza għal Family Business Act, liġi li se tirregola aħjar in-negozju tal-familja. Din il-liġi kienet deskritta bħal ġojjel fuq kuruna mid-Deputat President tal-Kamra tal-Kummerċ Frank Farrugia. Aħna bħala Kamra li nikkaverjaw is-settur tal-industrija, is-settur tal-importazzjoni u s-settur tas-servizzi, għalina din hija importanti ħafna minħabba li ħafna membri tagħna u ħafna kumpaniji Maltin u ħafna businesses Maltin huma kollha businesses tal-familja. Louis Nawdi mill-Assoċjazzjoni tal-Bdiewa qal li f'dan is-settur qed jonqsu żgħażagħ u fisser kif liġi bħal din jaf tagħmel id-differenza. Semmejt il-Family Business Act u naħseb forsi di flimkien ma' xi inizjattivi oħra ħadd tkun dik il-ħaġa illi ħanibdew nattiraw iż-żgħażagħ. Ma importanti li tajnuna f'dawn l-inizjattivi. Il-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività Tkabbir Ekonomiku ICT Jose Herrera għalli sal-lum l-Awtorità Maltija għal Komunikazzjoni għandha 192 hotspots tal-Wi-Fi. Ħabbar li sal-aħħar ta' sena 2016 dawn għandhom jitilgħu 300, bekk Malta tkun fost l-ewwel Wi-Fi states fid-dinja. L-Awtorità tara li permezz ta' kejbil ġdid fil-baħar tiżviluppa s-settur tal-komunikazzjoni bis-satelliti u tipprepara l-servizzi ġodda tal-mobile. Dwar il-Crafts Village, il-Ministru Cardona għall id-disin tal-proġett lesta u 95% tal-operaturi firmaw il-kuntratt. Għalli issa jmiss li tkun iffinalizzata l-applikazzjoni għal fondi tal-Unjoni Ewropea, jitlesta l-proċess ta' sejħi tal-offerti u jibda xogħol b'investiment ta' 9 miljun euro mill-Gvern u 4 miljuni mill-operaturi.